biex immur naħdem jien illum ix-xift tal-lejl il-jiem tiegħi saru riga nieħu dejjem l-istess kejl lill-ulidi fil-frix komdi inħallihom hemm reqdin fil-għaxija ikunu daħlu x'jien immur għax-xogħol fil-ħin. Pa, ħankellmek għandix ngħidlek pa, dil-kelma ma nafix. Pa, dil-logħba mhix għal wieħed, pa, dil-ħajja ma rridix. Ta' bil-lejl hu ftit paċenzja, ta' bil-lejl diġà qed tard. Idħol orqod nara għada ta' tassew għax daqsxejn bart. Il-kont tiegħi mimli euro, mobile phone għal wieħed tnejn, u f'kull kamra hemm computer, nieqaf naħdem mnejn sa fejn. Kors u kors, iż-żmien kif jgħaddi, illum bniedem irtirat, ninsab waħdi u liedi żewġu bija nnifsi qodni f'gatt. Pa, ħankellmek għandix ngħidlek pa, dil-kelma ma nafix. Pa, dil-logħba mhix għal wieħed, pa, dil-ħajja ma rridix. Ta' bil-lejl hu ftit paċenzja, ta' bil-lejl diġà qed tard. Idħol orqod nara għada ta' tassew għax daqsxejn bart. Inċempillhom kemm il-darba messaġġ nibgħat kull satejn u r-risposta dejjem waħda pa mhux issa mnejn sa fejn.